Il-Ministru għal-Enerġija u s saħħa Konrad Mizzi u għall-uniku nominat għal-kariga ta' deputat meċċej l affarijiet tal-partit fiħdan il-Partit Laburista. Nomini li kienu miftuħin sad disa ta' frar. F'kommenti ma' għanjus Mitzi Mizzi sosna li l-Partit Laburista issa fil-Gvern ġab bidliet pozittivi għal pajiznam u issa jistaj kompli l il u jitla tarġa li jmiss. Dan fil-vizjoni li għandu għal-pajis u l-partit il-Prem-Ministru Joseph Muscat u għanke permetz ta' sinerġija akbar bejn il-partit u l gvern Aħna l-essin immor u timmel l-elettorat bina u ftit minn uħra, vizjon biex nejtek li tibni fuq dak li għamilna u b'inizjattivi ġodda u nxul push the boundaries tal-pajis. Minn kej għan nomina wahda il-vot ta' konferma irrit jittieħed xorta u dan mistennis jirnar il-ħamis 25 ta' frar. Biex id deputat meċċeja l-affarijiet tal-partijt ikun maħtur, irrit jikseb 50% u vot tal-voti validi ma li ġejjin se nkun qed ngħidġi ħafna mad-delegati qabel il-vot tal-25 ta' dan ix-xahar biex nifhem li l-idea tagħhom, il-ħtiġi tagħhom u fejn nistgħu ntejdu. Il-kariga ta' deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit ġiet vakanti wara li Tonja Bela ġi nominat mill-Gvern biex ikun il-Membru Malti tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri.